Rappreżentanta mill-Financial Intelligence Analysis Unit inżammet għal xi ħin fil-kustodja tal-Pulizija wara li tnejn filgħodu rrifjutat li semmi lil Keith Schembri u lil Adrian Hillman waqt li kienet qed tixhed fil-qorti. Ma tistax tagħżel dwar xiex tixhed, qalet il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek li rappreżentanta tal-FIAU kif ordnat lil marixxall tal-qorti biex joħodha f'kustodja għal disprezz tal-qorti. Ix-xhud ġiet imsejħa biex tixhed fil-każ kontra d-diretturi tal-finanzi tal-kumpanija Zenith Matthew Patch u Lorraine Falzon li qed jaffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus relatati ma' investigazzjonijiet dwar l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Ir-rappreżentanta tal-FIAU qalet lil qorti li fl-2018 l-Aġenzija kienet immultat mal-40,000 € lill-MFSP li sem li Zenith kien magħruf bih qabel. Din il-multa ngħatat minħabba nuqqasijiet amministrattivi. Meta l-avukat difensur Mark Vassallo talab li x-xhud biex issemmi żewġ persuni speċifiċi li magħhom l-MFSP stabbilixxew relazzjonijiet ta' negozju fl-2010 u l-2011, ix-xhud irrifjutat u qalet li ma tistax tiżvela tal-informazzjoni biex xhud tirrifjuta b'mod konsistenti li twieġeb il-mistoqsija tad-difiża u l-Maġistrat ordnat li tinżamm arrestata mill-qorti. Ir-rappreżentanta tal-FIAU eventwalment inġibet lura fl-awla wara li l-avukati qablu li titħallas semmi żewġ persuni wara bibien magħluqa, iżda mhux qabel l-avukat difensur identifikhom hu stess u semmihom bħala Keith Schembri u l-eks direttur maniġerjali tal-grupp Enlight Adrian Hillman. Kemm Schembri kif ukoll Hillman qed jiffaċċjaw akkużi kriminali separatament. Kif reġgħu bdew il-proċeduri Edward Gatt informa lil qorti li kien se jippreżenta każ kostituzzjonali dwar il-kwistjoni, iżda ried li l-proċeduri kriminali kontra l-klijenti tiegħu ikomplu b'ritmu maġġel. Il-każ se jkompli fil-5 ta' Lulju li ġej.